Il-Partit Nazzjonalista jrid jitfa' lin-nies il-ħabs. Dan ħareġ bl-aktar mod ċar fid-diskors li għamel it-tnejn filgħaxija id-Deputat Nazzjonalista Albert Buttigieg meta l-Parlament kienet jiddiskuti l-abbozz tat-taxxa u li permezz tiegħu il-Gvern se jkun qed issaħħaħ l-isforzi biex dak dovut li l-Istat jinġabar kollu. Il-Gvern flok jitfa' lin-nies il-ħabs se jara li dawk li ilhom jevadu t-taxxa saħansitra anke miljuni jiġborhom lura iżda magħhom se jaraw wkoll li jiġbor l-interessi u l-penali introdotti. Iżda din il-ħaġa ta' tfajn l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li flok trid li l-Gvern jagħmel hekk trid li ċ-ċittadini u s-sidien tan-negozji jitressqu l-qorti u wara f'ċella fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Id-Deputat Albert Buttigieg irrepeta dan is-sentiment għal bosta drabi. Wieħed jista' jaqa' lura, jserraħ rasu għax jista' jitla l-qorti u jekk jitla l-qorti issa b'dan l-abbozz jista' wkoll dawn jinħafrulu permezz ta' penali. U allura jidonnu qisu jixtri s-sentenza tiegħu. Aqas il-qorti ma tista' tellani issa b'din il-proposta xi tellani jiena nidħol f'din il-skema u taħfilli kollox. Jħallas xi ħaġa, jħallas il-multa li ġiet iddikjarata anke f'dan l-abbozz u kollox jgħaddi. Fid-diskors tiegħu iżda l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana mela ċara li dawk li eżempju ilhom jevadu it-taxxa u għandhom taxxa dovuta ta' €1,000,000 bil-penali u l-interessi l-Gvern se jiġbor €2,500,000 flok anke dawn jispiċċaw il-ħabs. Għall-Partit Nazzjonalista l-Gvern mhux se jitfa' lin-nies il-ħabs biex jixtri l-voti. U allura l-prinċipju għax jiena nitkellem fuq il-prinċipju nistgħu nitfah fil-landa taż-żiben. Għalkemm il-vot, sintendi il-Gvern din qed jagħmilha wkoll b'intenzjoni li jkun popolari u l-popolarità tfisser li jġib il-voti. Id-deputat tal-Oppożizzjoni tenna wkoll li dan l-abbozz se jaġevola xi nies bil-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard ifakkar f'min tul iż-żmien evada t-taxxa u l-VAT. Jagħmel parti minn partit li sistematikament u konsistentament letteralment jiġi jaqgħu minn dik il-liġi għal sena, 2, 3, 4, 5 snin konsekuttivi jonqsu milli jippreżentaw il-pożizzjoni fiskali tagħhom għal dik li hija liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi. Kellna wkoll membri tal-oppożizzjoni li ħasbu li kellhom pens aktar minn ħadd ieħor bl-argument tiegħu. Kellna kap tal-oppożizzjoni li kellha jispiċċa taħt l-spotlight biex jirregola l-pożizzjoni finanzjarja tiegħu qabel jersaq l quddiem. X'ngħidu allura fuq dawk iċ-ċirkostanzi? Dan is-sentiment anke nnutaħ is-sibt li għadda l-Prim Ministru Robert Abela nnifsu waqt intervista fuq il-programm ta' One sibt il-punt. Issa jien qed ngħid dak kollha jridu jħallsuh għax it-taxxi huma tal-poplu. Imma li tixħet in-nies il-ħabs, li nsalbu negozji, li nkissru negozji u dak li jrid il-Partit Nazzjonalista ir-rajt stqarrija jixxukjak. Jixxukjak il-Partit Nazzjonalista flok f'riforma tant importanti inkunu flimkien jieħu tal-pożizzjonijiet dak jafu huma